Meta żar ix-xogħlijiet li għaddejjin fil-Park tas-Salini, il-Ministru tal-Ambjent José Herrera ħabbar li l-pubbliku se jkun jista' jgawdi s-salini fil-ġmien kollu tagħhom f'Open Day li se jsir nhar il-Ħadd 12 ta' Marzu. Il-Ministru spjega li s-Salina National Park qed isirulu xogħlijiet b'investiment ta' 300,000 euro illi bħalissa jinsabu fit-tieni fażi tagħhom. Dawn ix-xogħlijiet jikkonsistu f'terf artifiċjali bi swit il-fontana u playground għat-tfal. B'hekk dan il-park din ir-riserva naturali se jkun qed jinbidel f'ċentru ta' rikreazzjoni għall-familja kollha. Is-salini għandhom valur mhux biss storiku iżda wkoll naturali. Dan għaliex kif spjega l-kap eżekuttiv tal-BirdLife dan is-sit huwa wieħed mis-siti tal-Forest 2000. Forest 2000 hija netwerk ta' postijiet madwar l-Ewropa li għandhom valur naturali minħabba l-ispeċi u l-abitati li huma uniċi u jinsabu f'dan il-post. L-Open Day se sarraf f'opportunità biex kull min jattendi jaraf aħjar li xwed għandu jirrispetta l-ambjent u għalhekk jaraf ukoll l-importanza naturali tiegħu. Ħan informaw in-nies anke li x'ħajkonna teleskops ħan nippruvaw naraw xi safar li jkun hawn f'dal-perjodu ta' żmien, ħankunu qed nispjegaw lit-tfal pereżempju l-użu tal-melħ, il-mod ta' kif kien isir il-melħ fl-antik, kif isir illum. Min jattendi se jkun jista' juża l-parkeġġ biswit l-akwarju tal-Awra bħala park and ride hekk kif se jkun hemm ferrovija li twassal sal-Parks tas-Salini. Din se tkun opportunità wkoll biex in-nies iżuru l-akwarju fejn it-tfal se jkunu qed jiddaħħlu bla ħlas filwaqt li l-biljett tal-adulti se jkun bi prezz sussidjat.